Żewġ turisti Maltin missier u ibnu kienu involuti f'inċident fatali tat-traffiku fit-Trapani fi Sqallija. L-inċident seħħ l-4 wara nofsinhar fit-triq prinċipali li tagħti bejn Trapani u Marsala. Iż-żewġ Maltin kienu f'karozza Honda meta seħħet ħabta ma' mutur tat-tip Yamaha. Il-motur kienet jinstaq minn Elio Barbiera ta' 30 sena minn Salina Grande u miegħu kellu bħala passiġġier lil Davide Sanna ta' 23 sena. Iż-żewġ Taljani mietu mad-daqqa. Skont dak li qed ikun irrapportat fuq diversi siti tal-aħbarijiet Taljani, it-triq li fih seħħ l-inċident hija waħda twila u magħrufa sew minn Barbiera li kien qed isuq il-motur. Intqal illi l-motur kienet jinstaq veloċità eċċessiva lejn Marsala. Fil-ħin tal-inċident tal-ħabta ta' l-4:09 ta' wara nofsinhar, iż-żewġ Maltin kienu qegħdin isuqu minn Marsala lejn Trapani. Jidher li s-sewwieq tal-karozza il-missier Malti għamel sinjal illi se jdur lejn ix-xelluk sabiex jidħol fil-parkeġġ ta' supermarket. Kien f'dan il-moment li l-motur ħabad b'impatt qawwi mal-karozza. La s-sewwieq tal-motur u lanqas il-passiġġier ma kienu lebsin crash helmet. Wieħed mit-Taljani jinstab mejjed qrib il-karozza tal-Maltin, bl-ieħor jinstab mejjed falqa aktar minn 50 metru il-bogħod minn fejn seħħ l-impatt. Qed ikun irrapportat ukoll li s-sewwieq Malti weġġa f'dan l-inċident iżda mhux mod gravi madankollu kemmu kif ukoll ibnu qegħdin ibatu minn xokk kbir. Il-Pulizija ta' Trapani qegħdin jinvestigaw dan l-inċident.